Wara kważi 450 sena jerġa' jinkixef l-artal oriġinali li fuq rifes La Cassière. Dan huwa aktar darwaqt fuq Teżori taħt in-navi. Fl-episodju tal-lum se nitkellmu dwar l-aktar parti sagra ta' dan il-katedral, il-presbiterju li inkludi l-artal, il-kor u oġġetti prezzjużi oħra. Iżda qabel se noħorġu ftit barra u se nħarsu lejn il-faċċata imponenti ta' dan il-katedral. Ovvjament il-kavallieri rridu faċċata majestuża dik li qed naraw illum, però dik hija fi stil manjerizmu appuntu. X'jagħmilha manjerista l-Knisja? Il-Knisja jagħmilha manjerista ċertu affarijiet, ċertu ksur mir-regoli stretti tar-Rinaxximent, fejn pereżempju il-gwarniċ jibqa' kontinwu u jibqa' dej anki fejn m'hemmx il-pilastri. Ġormo Kassar kellu jaħdem bli kellu, ġifieri n-nies il-bennejja u s-sena li kienaw għaw Malta. Ovvjament, ħafna minn daw il-ħaddiema fil-fatt kienu wirtu s-sena minn bennejja jew kapomastri oħrajn li ġew mal-kavallieri minn Rodi. ċertu affarijiet par eżempju l-juni fil-kantonieri tal-kampnari ifakruna fil-dawk li ngħidulhom il-gargolj fil-katedrali gotiċi. Ġifieri għatem ħafna elementi li huma pjuttost arkaiċi fil-faċċata li kienu intirtu ejja ngħidu hekk biż-żminijiet u allura ġew imposti wkoll għalkemm fil-fatt minnhom ma joħroġ l-ebda ilma tax-xita minn daw il-ħluq tal-iljuni. Iż-żewġ niċeċ li jżejnu l-faċċata jidher li qatt ma ġew iddekorati bi statwi. Il-faċċata li naraw illum hija prattikament l-istess faċċata li ddisinja Ġlormu Kassar, ħlief għat-tieqa tan-nofs li aktar tard kabbret fuq suġġeriment ta' Mattija Preti. Magħha ġiet miżjuda l-immaġni tal-Artzella, simbolu tal-Magħmudija ta' Kristu minn Ġwanni l-Battista. Fiċ-ċentru l-immaġni tal-wiċċ ta' Kristu fil-bronz, xogħol tal-iskultur Alessandro Algardi. Din li naraw illum hija kopja għaliex l-oriġinali ġiet restawrata u tinsab miżmuma biex tiġi esebita fil-Mużew tal-Konkatedral. Il-frontispizju huwa triangolari kompletament, huwa importanti ħafna biex l-inkuruna l-parti ċentrali tal-faċċata, fil-fatt jidher ukoll li kien maħsub ukoll issir il-gallerija li kienet maħsuba biex meta jiġi elett il-Gran Mastru propju ġol Knisja konventwali kif kienet magħrufa, joħroġ fil-gallerija biex isellem il-poplu bħalma jagħmel illum il-ġurnata ejja ngħidu hekk il-Papa. Kien hemm ħafna similitudni bej l-elezzjoni tal-Papa u l-elezzjoni tal-Gran Mastru. Il-faċċata tal-Konkatedral bil-kulur debi tal-ġebla Maltija hija l-protagonista f'dan il-kwadru anonimu li jinsab il-Muża. U hawnhekk qegħdin nitkellmu fiż-żmien tal-Gran Mastru Lascaris. Minħabba l-fatt illi quddiem San Ġwan naraw purċissjoni ta' nies. U lejn in-naħa ta' wara tal-purċissjoni
għandna l-Gran Mastru naqra avvanzat fl-età, Gran Mastru Laskaris, li qed jifforma parti mill-purċissjoni li kienet tikkommemora il-rebħa tal-assedju l-kbir tal-1565 u kienet issir fit-8 ta' Settembru. Id-data ħanidu hekk uffiċjali meta l-assedju l-kbir kien wasal fit-tmiem tiegħu u fl-istess ħin dik hija d-data tal-festa tan-Nattività tal-Verġini Marija. Naraw ringiela ta' assisin u nies oħra liturġiċi u dettall importanti il-paġġi li għandu fidejh ix-xabla u x-xablott tal-Gran Mastru de Vallette. Dawn huma żewġ armamenti illi kienu joħorġu biss għal din il-purċissjoni, ġifieri in-nies kellhom l-opportunità illi jarawhom għal din l-okkażjoni speċifika. Veduta bħal din hija importanti ħafna għalina għax qed issa ttina tieqa lejn kif kien jidher il-katedral fl-ewwel nofs tas-seklu 17 u fl-istess ħin naraw l-istil manjerista tal-katedral f'dawk iż-żminijiet u ma ninsewx li hawnhekk qegħdin nitkellmu fi żmien qabel ma ġie preti f'Malta fil-1660. Il-faċċata hija eleganti, ħitan solidi li jagħtu gdera ta' fortizza. Iżda kull min żar il-katedral u rifes mill-adba l-ġewwa jaf illi il-kuntrast li tara iħallik bla kliem. Wieħed jidħol minn faċċata li hija pjuttost awstera li tirrifletti anki belt militari li mibnija m'hemmx għalfejn ngħidu fi żminijiet diffiċli kienu meta bdiet tinbena l-Belt Valletta, jidħol ġewwa u jieħu sorpriża kbira għax jibda jara l-element ovvjament barokk. Għaliex il-maġġor parti tal-Knisja konventwali tiġi ddekorata fl-epoka barokka. Min jaf kemm il-pjanta u veduta rajna tal-Belt Valletta, iżda x'jiddistingwi eżatt il-binja tal-konkatedral? Forsi dawk iż-żewġ kampnari bil-piramidi bojot fuq nett? Żgur li mhux il-kopla, għaliex il-konkatedral kopla m'għandux. Waħda mill-affarijiet li wieħed jinnota ġewwa il-konkatedral li m'hawnx kopli. Jew aħjar fil-kappelli laterali nsibu dawk li ngħidulhom saucer domes huma pjuttost bħal kopletti ċatti ħafna. Xi ħaġa li kien iħobb juża ħafna Ġerolmo Cassar. Narawha anki fil-Knisja ta' San Mark jew il-Knisja tal-Agostinjani ġewwa r-Rabat kif ukoll fil-Knisja ta' Ġiesu ġewwa il-Belt Valletta. Dawna wkoll ġew skolpiti, dekorati, indurati bl-emblema mbagħad importanti fin-nofs l-iljun tal-Akassier li huwa propju fin-nofs tal-kopla. Kopla fin-navata prinċipali dina ma nsibuwix, insibu però din il-volta kbira, dan il-troll kif ngħidulu aħna bil-Malti, enormi li huwa leġġerment naqra appuntit sur kważi gotiku imma ftit li xejn ħanejdu hekk, probabbilment għaliex Ġerolmo Cassar kien qed jibża illi troll ma jżommx, ma jiġix issapportjat biżżejjed mid-dniefel fil-ġnub u hemm dniefel importanti ħafna.
il-fatt illi il-passaġġi bejn il-kappelli huma pjuttost dojoq għal dawk li nafuhom iktar tard fil-knejjed hija prova illi Ġerolmo Kassar rrid ikun ċert illi l-istruttura ovvjament ma jkollix problemi u li dina tkun tiflaħ u li l-ħitan stess bejn il-kappelli ikunu bħal dniefel ta' din il-volta l-kbira, dan it-troll importanti ħafna. Jiena ngħid illi bla dubju il-fatt li m'hemmx koppla kienet rekwiżit importanti ta' l-Ordni ta' San Ġwan li rridu speċi ta' kappella Sistina għal Malta fejn jiġi elett il-Gran Mastru stess iktar milli knisja b'koppla importanti, apparti li probabbilment ukoll Ġerolmo Kassar sfortunatament ma kellux is-sena għal li jibni koppla għax ma nsibuha la fil-Knisja ta' San Mark tal-Agostinjani u laqqas f'dik ta' Ġieżu. Ġerolmo Kassar kien primarjament inġinier. Kien beda bħala l-assistent ta' Francesco Laparelli ta' Cortona li kienu qegħdin jibnu s-swar. U kien iktar inġinier u l-iktar ħaġa importanti kienet l-istruttura ovvjament tibqa' b'saħħitha għal matul iż-żminijiet u fil-fatt għaddew kważi 4 sekli u nofs u l-Konkatedral, il-Knisja tal-Konkatedral għadha f'kundizzjoni mill-aqwa ngħidu hekk u m'għandix problemi strutturali ta' xejn. Lura issa taħt in-navi tal-Konkatedral biex niskopru aktar teżori. Ninsabu propju hawnhekk fil-Presbiterju, il-post illi fih hawn ukoll l-Artal Maġġuri. Però biex nitkellmu aktar dwar dan, nilqa' miegħi lill-kuratur Cynthia De Giorgio illi żgur taf tgħidilna ħafna affarijiet interessanti fuq l-istorja ta' dal-Presbiterju. Dal-Presbiterju minn dejjem hekk kien? Le, kien differenti ħafna. L-ewwel nett meta imriet il-Knisja, meta spiċċa l-bini tal-Knisja fl-1577, kienet mingħajr il-skultura, mingħajr l-irħam, jiġifieri kienet biss tara l-ġebla Maltija. Forsi kien hemm xi 4 artali biss li kellhom xi dekorazzjoni u mhux mal-ewwel. Jiġifieri mill-bib il-kbir saw kien pjan wieħed, ma kienx hemm it-taraġġ. Okay. U l-artal ma kienx fejn qed naraw illum, imma kien ħafna iktar lura u l-kor kien quddiem l-artal. Għaliex kien irranġat b'dak il-pjan qabel? Għax qabel kien hemm segregazzjoni kbira bejn is-sagru u l-profan, biex ngħidu hekk. Allura is-sagru kien jibda mill-kor lil hemm. U il-kongregazzjoni kważi għaskella x'taqsam mal-Quddisa. Il-Quddisa kienet issir taqxej il-bot, infatti min kienet iqaddes kien jagħti daru lejn il-kongregazzjoni. Li ġara wara il-Riforma Protestanta, il-Knisja kważi nistgħu ngħidu nqasmet min nofs għax il-Protestanti kollha tan-Nord kollha bdew jifollowjaw il-ritwali tal-Protestanti. Il-Knisja Kattolika f'Ruma dak kien challenge kbira lihom u kien inkwetanti li titlef daqshekk mit-territorju tiegħek biex ngħidlek. Laqgħu konċilju li huwa l-Konċilju ta' Trentu, huwa famuż ħafna fl-istorja tal-Knisja, fej l-isqfijiet kollha tal-Ewropa, dawk li baqgħu mar-reliġjon Kattoliku, nġabru biex jirriformaw il-reliġjon Kattolika. Għax il-Protestanti x'għamlu?
protestanti tiġi mill-kelma Protestant, to protest, għax dawna protestaw fuq ċertu affarijiet li kien qegħdin jiġru fil-Knisja li lilhom ma kienx toġobhom, l-iktar waħda li tħallas għall-indulġenzi. Għax huma kienu jemnu li kulħadd ħaqqu jimur il-ġenna, m'għandekx tħallas biex tkun ħielsa minn dnubietek. Din għall-Knisja Kattolika kienet daqsxejn waħda kbira għax dak iż-żmien kont qed tħallas l-indulġenzi għax ridu jerġgħu jibnu il-Bażilika ta' San Pietru f'Ruma. U kien hemm affarijiet oħrajn, pereżempju ma kinux jemmnu fl-Ewkaristija, kienu jgħidu li dan mhuwiex il-mument fej il-ħobs u l-inbit jerġa' jsir il-ġisem quddiem ta' Kristu, insomma kien hemm affarijiet oħrajn. Allura l-Knisja nġabret biex tagħmel din ir-riforma u parti mir-riforma kienet illi il-Presbiterju jola at least ħames tarġiet għolja mill-kongregazzjoni, ħalli il-kongregazzjoni kollha anke min qiegħed bil-qeda wara net jkun jista' Jara. u tiġi il-misteru tal-Ewkaristija tiġi iktar viċin il-poplu. Allura l-artal mexa iktar il-qoddim. Okay. U anka illi bdew jagħtu ħafna iktar importanza lis-sagrament tal-Ewkaristija. Għalhekk imbagħad inxtara artal ġdid u kbir u dak iż-żmien imbagħad beda l-barokk li huwa demonstrattiv ħafna. Dawn huma kollha li ħarġu mill-Konċilju ta' Trentu. Bdew jużaw materjali ta' valur kbir għax m'hemmx materjal prezzjuż biżżejjed biex tagħti qima lill-Alla. U għalhekk naraw daw id-debit u fided sbieħ. Hemmhekk bdiet, jiġifieri llum ngħidu it's wisq deb imma f'dak iż-żmien titmur lura fil-ħin. Fil-mentalità. Fil-mentalità illi inti qatt ma tista' tuża xi materjal li huwa wisq prezzjuż biex tagħti qima lill-Alla. Għalhekk beda jintuża ħafna deb u fided, bdew jużaw dawk il-monstrances il-kbar kollha fidda u ħafna djamanti. Imponenti fuq l-artal naraw ukoll żewġ leġiji ta' daqs kbir. Wieħed juri ajkla, simbolu ta' San Ġwann Evanġelista. Fuq il-lemin, il-figura ta' Mosè li fidejh qed iżomm l-10 kmandamenti. Użaw irħam u mhux l-ġebla Maltija iktar, il-kor mexa wara l-artal. Sewwa, u dan huwa propju warajna li qegħdin naraw huwa l-kor. Il-kor huwa l-ewwel biċċa għamara li ġiet San Ġwann. U ma kienx postu għaw. Le, il-post tiegħu kien quddiem l-artal, kien iktar lejn nies għax il-qudisa kienet kollha kantata. Inti mingħajr kor ma stajtx tagħmel quddis. Jiġifieri kienet l-ewwel biċċa għamara li daħlet hawnhekk din u l-pulptu għax ovvjament il-pritka kienet importanti. U l-pulptu kien fuq il-Presbiterju. Mbagħad mexa wkoll għal John Nava biex il-pritka tkun iktar lejn in-nies. Verament mill-qalba tan-nies tal-kongregazzjoni. Eżatti. Il-post oriġinali tal-pulptu kien fuq il-lemin tal-artal. Jekk timxi fil-kulurtur mill-kappella ta' Aragona għal kappella tal-Alvernia, għadek tista' tara dan il-bieb fil-pilastru li oriġinarjament kien fih it-taraċ li minnu wieħed seta' jitla' fuq il-pulptu. Fl-injan fuq wara, fil-fatt, għadha tidher l-istruttura tal-bieb fejn kien jispiċċa dan it-taraċ. It-taraċ li naraw illum għalhekk mhuwiex l-oriġinali, iżda ġie miżjud mal-pulptu ħafna aktar tard, meta dan bidel postu. U dal-kor sabiħ, x'tajdilna fuqu? Dan il-kor huwa vera interessanti għax huwa magħmul mill-injam fin ħafna
l-iktar tal-ġews u s-stil tiegħu dak mhux barokka, volja tara ħafna deb, l-istil tiegħu huwa manarist. Il-manarizmu kien dak il-perjodu bej ir-Rinaxximent u bej il-Barokk fej jkun hemm bidla, għax inti bidla ma tiġix mill-lum għal-għada, jiġri dejjem ikun hemm dak iż-żmien fej wieħed qed jitlaq minn post u ħajmur post ieħor, allura l-arti qiegħda tinbidel. U naraw fih anki xogħol ta' skultura, jiġifieri l-injam huwa skolpit. Il-manarizmu kellu ħafna skultura fih anke ir-Rinaxximent, jiġifieri huwa tipiku ta' dak il-perjodu. U dejjem kellu dal-kuluri? Kif qed naraw Naħsbu li iva, naħsbu li iva. Kien hemm min qal forsi kien ġie indurat wara, però ma naħsibx. Milli meta minn arrestaw tiegħu kien jidher li jiddepu antik ħafna. L-istruttura tal-kor hija attribwita lil Antonio Lasi, skultur tal-injam minn Pjaċenza. Hemm kollox 52 siġġu, imqasma fuq żewġ fillier imtarġin. L-injam huwa dak tal-ġews, indurat bid-deb. Ovvjament il-kor għandhom bżonn il-kodba tal-mużika. Allura mal-kor kien ġie ordinat ukoll leġiju li huwa wkoll fi stil manarist biex fuqhom ikunu jistgħu jipoġġu il-kodba tal-mużika. Il-kodba tal-mużika dak iż-żmien mhux kif naraw illum kulħadd bil-ktieb tiegħu, kien hemm wieħed ġigantesk biex ngħidlek għax kien parchmina u parchmina hija ġilda mhux karta li huwa materjal diffiċli biex tipproduġih u biex tqgħod dakka kollox handwritten. Bil-kalligrafija. U kollox handwritten u bil-illustrations, jiġifieri kien ikun hemm wieħed biss. Irrid ikollok vista tajba biex tkun tista' taraw. Għadhom jeżistu dawn il-kodba? Iżgur daw il-manuskritti għadhom jeżistu, kienu rigal tal-Gran Verdala, huma magħmulin Franza, scriptorium Franċiż, u għandhom il-illuminations tagħhom huma vera inkredibbli. ċertu ngħidulhom historiated initials fihom ħafna frott u fjuri li għandhom sinifikat simboliku. Cynthia, inti ilek 17 sena kuratur ta' dan il-post, qiegħed f'qalbek u naturalment min jaf kemm tallimt affarijiet ġodda fuq. Dejjem titgħallem hawnhekk. Mhux hekk, dejjem jallimni xi ħaġa ġdida San Ġwan. Dejjem ħirġa l-istorja. Eżatt, eżatt. Dan it-tqassim tal-Presbiterju mhux l-uniku ħaġa li llum hawn differenti f'din il-parti tal-Knisja. Warajja llum nistgħu naraw din l-iskultura maestuża li turi l-Magħmudija ta' Ġesu minn San Ġwan il-Battista. Meta tlessit il-Knisja fi żmien la Cassier ma kienx hawn din l-iskultura, minflok kien hawn kwadru titolari. Fl-1577 la Cassier kien ikkommissjona xi xogħlijiet lil Matteo Perez D'Aleccio, artist manjerist importanti ta' dak iż-żmien. D'Aleccio studja f'Ruma, viċin tax-xogħlijiet monumentali ta' Michelangelo fil-Kappella Sistina. Il-kull mill-apiċe tal-karriera tiegħu waqt li kien Ruma kien li ġie kommissjonat wieħed mill-pittura l-affreski fil-Kappella Sistina biex tkun taqra kommissjoni bħal-dik bil-fors li inti tkun pittur ta' ċertu preġu. Hija pittura li b'saħħitha ħafna influenzata mill-ġudizzju universali ta'
Michelangelo, kisbitu komplit is-saħħu. U kien pittur manjerista, influenzat minn Michelangelo speċjalment. Però Fuma sar ħabib ta' Palma l-Giovane. Palma l-Giovane li kien artist Venezjan. U għat l-influenza manjerista ma dik tal-pittura Venezjana. L-akbar biċċa xogħol li jagħmel kienet sensiela ta' xeni mill-ġraja tal-assedju l-kbir fis-sala tal-Gran Kunsill fil-Palazz tal-Gran Mastru. Imma barra dan ix-xogħol kien ikkommissjonat ukoll biex jaħdem il-kwadru titolari għall-Knisja Konventwali ta' San Ġwan. Huwa kwadru importanti għax fih irnexxielu jaqqad flimkien il-manjerizmu b'saħħtu ta' Michelangelo mal-pittura lirika poetika ta' Venezia. Dak huwa s-seħħ. Huwa kwadru importanti ħafna li jisħoqlu li jkun magħruf aħjar. Il-kwadru titolari oriġinali illum narawh fis-sakristija. Kwadru li maqsum f'parti ta' taħt u parti ta' fuq. Fil-parti ta' taħt għandna lil San Ġwan il-Battista qed jammet lil Kristu li huma figuri b'saħħithom ħafna juru ċar l-influenza kbira illi kellu fuqu Michelangelo, po il-kumplament tal-kwadru huwa kompletament differenti. Il-mod kif żewweġ l-influenza Venezjana ma l-influenza ta' Michelangelo kienet tassew kbira. Perez D'Aleccio huwa artist ieħor ta' fama internazzjonali illi żar Malta fi żmien l-ordni u ħallilna xogħlijiet importanti. Għalkemm forsi mhux famuż daqs Caravaggio jew Mattia Preti, l-istorja tiegħu hija daqstant interessanti. X'aktarx li ġie Malta bħal wara Caravaggio bħala persuna qed jaħrab minn Ruma. Qed jaħrab minn Ruma għaliex? Għaliex iddistruġġa kwadru tal-Ecce Homo illi kien għamel fl-Oratorio dei Gonfaloni, San Pietro e Paolo dei Gonfaloni. Qabel ma ġie Malta, waqaf Napli, u mbagħad Malta, u dam Malta xi 5 snin għalija sal-1581 meta irritorna Ruma. Ma tantx dam ħafna Ruma għax mar Spanja, speċi kien ħadem f'Seville. Min imur katedral ta' Seville, hemmhekk għandu pittura monumentali ta' San Cristoforo qed iġor lil Kristu. Pittura li timla assolutament mod inkredibbli il-katedral ta' Sevilla. Immorru lura fuq il-Presbiterju mal-kuratur Cynthia De Giorgio u se naraw issa l-iskoperta tal-artal oriġinali tal-ġebel. Il-Presbiterju kellu bżonn artal ġdid u kbir li kien fil-stil barokk u li jkun magħmul mill-materjali prezzjużi. Kif għadlek qabel il-pożizzjoni tal-artal inbidel u tressaq iktar il-qudiem. Waqt li konna qegħdin nagħmlu r-restaw tal-kripta, sibna il-taraċ l-antik u l-pożizzjoni tal-artal antik. Ġifieri dawn huma t-taraċ li kien jimxi fuqhom il-Gran Mastru Cassier. U tista' tara li ġebla Maltija għax dak kien il-materjal li kien jintuża dak iż-żmien.
fil-perjodu barokk kollox huwa tal-irħam. Issa ħammorru naraw l-Altar Maġġur għax għandu ċertu aspetti verament interessanti. Lavur dettaljat ħafna. Iva, li u jidher huwa iktar imponenti wkoll. Very much in keeping mal-stil barokk. Dana ġi kommissjonat fil-seklu 17, eżatt meta kienu qed jisiru dawk it-tibdiliet fil-Presbiterju, għax l-artal kellu jkun kbir, imponenti u magħmul b'materjali prezzjużi. Innexxiela. Saret Ruma minn disinjatur tal-fidda Giovanni Battista Contini, kien hemm ħafna nies involuti għax inti għandek irħam, għandek il-bronz, ġifieri dawn huma materjali differenti. L-aspett li huwa importanti ta' dan l-artal huwa il-fatt illi il-parti tan-nofs hemmhekk l-ewwel net il-backing tiegħu huwa lapis lażuli li huwa materjal li llum ġojelli bih. U mbagħad għandu wkoll is-simboli tal-Evanġelisti minflok qegħdin. Dak iż-żmien is-simboliżmu kien importanti għax ma kienx hemm il-literacy li hemm illum. Jiġifieri ħafna nies kienu iktar jafu s-simboli milli jafu jaqraw u jiktbu. Jiġifieri hemm l-erba' simboli tal-Evanġelisti u hemm ukoll l-arma ta' San Pietru, ċwivet tal-ġenna, u hemm ukoll l-arma is-simbolu ta' San Pawl tal-martirju tiegħu. Ukoll hawnhekk ara tista' tara li hemm is-simboli tal-Ewkaristija li huma l-għenep u l-qamħ. Jiġifieri huwa verament spettakolari u fin-nofs hemm l-aħħar ċena biex matul il-misteru tal-Ewkaristija huwa kważi it's being witnessed minn Kristu stess. Dan huwa l-qawwa tal-barokk. Infatti, qed taraw li hemm Kristu fin-nofs qed jolli jdejh biex jagħti l-barka. U dan il-ritwal mal-skultura u mal-pittura u mal-mużika barokka dan huwa il-quċċata tal-barokk innifsu. Kollox jidħol qisu sinfonija ma' xulxin. Iva, il-barokk hekk kien. Ix-xena li naraw hija l-mument meta Kristu jħabbar li kien se jiġi tradut. Nistgħu naraw l-espressjoni mħawda fuq wiċċ l-Apostli għal dan il-kliem u ċuħ b'fattizzi li jispikkaw minkejja ċ-ċokon, ix-xar innuklat u d-daqna folta. L-ilbis tagħhom bid-drab li jaqa'. Ġuda jidher bil-borża tal-flus f'idu, filwaqt li fuq il-mejda jidhru l-platti, il-ħobs għażmu u l-ħaruf. Fuq l-Altar Maġġur fi żmien l-Avvent u ir-Randan naraw kurċifiss kbir. Il-korp huwa tal-avorju, b'salib tal-ebbanu u pedestal illi huwa tal-irħam verde antiko. Dan ġimoti kien mill-kavallier Fra Romualdo Spreti fl-1709. Fil-fatt hemm skrizzjoni wara l-istess pedestal illi tikkonferma dan illi qed ngħid. Huwa kurċifiss sabiħ ħafna illi sar propju għal ċelebrazzjonijiet liturġiċi tal-Avvent u ir-Randan. Il-pedestal tiegħu wkoll nixtieq ngħid illi huwa dekorat ukoll bil-bronz u ram indurat. Huwa wieħed mill-artifatti prezzjużi illi insibu f'dan il-konkatedral.
Għawda s-soltu nsibu t-tabernakli fin-nofs. Dika hija punt interessanti ħafna. Għaliex da m'għandux tabernaklu mhijiex eżattament ċerta is-sitwazzjoni. Jista' jkun li kien hemm xi tabernaklu wara. Għax huma rridu din l-aħħar ċena bħala l-quċċata tas-simbolizmu tal-artal, però illum il-sagrament huwa miżmum fil-kappella tas-sagrament. U jinġib hawnhekk meta jkun hawn iċ-ċelebrazzjoni tal-quddies. Ekku. Meta l-Franċiżi ħadu f'idejhom il-gżira fl-1798, kienu ġarrew magħhom ammont sostanzjali ta' fidet. Dan il-lampir huwa wieħed mill-ftit oġġetti li l-Konkatedral ta' San Ġwan irnexxielu jżomm permezz ta' ftehim bejn l-awtoritajiet Franċiżi u l-Kapitlu Metropolitan. Xi ġmiel tal-ampir. Iva, ekku, dan huwa lampir tal-fidda. Il-pis tiegħu xi 50 kilo ta' fidda. Dan il-lampir huwa rigal. Għax inti biex tidħol bħala kavallier fl-ordni kellek tagħti dak li kienu jgħidulu l-passaġġo. Your passage into the order. U dak kien ir-rigal tal-kavallier fra Rospigliosi illi tana dan il-lampir daqshekk favolus. Huwa il-żejt li qatt ma jieqaf jinħaraq li qiegħed miżmun minn żewġ anġli u qishom qegħdin jitellgħu il-ġenna. Fl-episodju li jmiss se morru l-bot mill-Presbiterju se nidħlu fl-oratorju tad-dekolazzjoni. Hemmhekk se niskopru l-istorja mimlija kontrasti tal-artist Michelangelo Merisi da Caravaggio.